U id-deputat nazzjonalista Carol Akulina, Robert Akulina, ressaq denunzja quddiem il-Pulizija fil-konfront tad-deputat Laburista Rosjen Kuttajjar għaliex fi żjara lill-anzjani hija ħaditilhom ftit larinġ. Robert Akulina li huwa l-President tal-Aqda Repubblika issa qed jgħid li l-anzjani qed jinxtraw bil-larinġ. F'rittra mibgħuta minnu lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, Akulina li kien imqabbad madju l-ħuħ meta tressaq il-qorti mhix li bsewqan perikolus u li m'bdiex ordnijiet tal-Pulizija, issa qed jitlob li l-Pulizija tieħu passi kontra Rosjen Kuttajjar għaliex skontu kissret il-liġi bil-boros bil-larinġ li qasmet. Mal-ittra huwa hemes ukoll ritratti ta' anzjani residenti f'dar Pinto f'Ħal-Qormi li jidhru kuntenti jiltaqgħu flimkien wara żmien iebes li għaddew minnu minħabba l-pandemija. Iżda l-Akulina u l-Aqda Repubblika l-anzjani qed jiġu influwenzati bitlit larinġiet. Post fuq Facebook, id-deputat Laburista Rosjen Kuttajjar stqarret kif dan mhuwa xejn għajr insult lejn l-intelligenza tal-poplu. Hija spjegat kif għall-kuntrarju ta' dak li qed tgħid l-Aqda Repubblika dik li appoġġjat lil Bernard Gregg biex sar kap tal-Partit Nazzjonalista dan kien biss ġest li kien apprezzat mir-residenti iżda li issa qed jintuża f'kampanja sistematika ta' assassinju tal-karattru. Qalet madankollu li dan l-aġir mhux ser jintimida f'ħidmieta.